Fit-13 ta' Jannar li għadda l-Kunsill tal-Unjoni Ewropea ippubblika 12 il-rapport annwali tiegħu dwar il-kontroll tal-esportazzjoni tal-armamenti. Ir-rapport jikkonferma li matul 2009 Malta esportat ma' 80 miljun euro f'armi lil-Libja. Jirriżulta li dawn l-armi kienu ġejjin mill-Italja. L-armi kienu ta' tip smoothbore ta' kalibru ta' inqas minn 20 mm u kienu jinkludu wkoll armi awtomatiċi ta' kalibru ta' 12.7 mm jew inqas flimkien mal-aċċessorji tagħhom. Fis-sigħat li għaddew dikjarazzjoni tal-Ambaxxatur Taljan Luigi Marras komplet titfa' aktar dubji dwar is-sehem ta' Malta f'din l-esportazzjoni. Marras qal li l-Gvern Taljan awtorizza biss 8 miljun f'dak li huwa beħ ta' armi lil-Libja. B'hekk 72 miljun euro oħra ta' armi li għaddew minn pajjiżna propju mill-Port Heles ġew awtorizzati mid-dwana ta' Malta mingħajr awtorizzazzjoni tal-Gvern Taljan. Dan jikkontradixxi bil-kbir dak li qal il-Gvern Malti. Il-Gvern qal li pajjiżna awtorizza dan it-transitu għaliex l-esportazzjoni kienet ġiet awtorizzata mill-Gvern Taljan. Madankollu Marras qed jinsisti li 80 miljun euro bl-ebda mod ma jirreferu għal xi operazzjoni ta' beħ tal-armi li tinvolvi l-awtoritajiet Taljani.